Il-vittmi tal-pandemija f'pajjiżna issa telgħu għal 301 dan kif fl-aħħar sigħat Malta kellha 3 fatalitajiet oħra tal-coronavirus. It-3 persuni li mietu huma rġiel ta' 82, 78 u 81 sena li tilfu ħajjithom fl-Isptar Mater Dei. Bejn l-erba' u l-ħamis f'pajjiżna ġew reġistrati 163 każ ġdid ta' COVID-19 biex l-ammont ta' każijiet attivi kompla jiżdied u issa jlaħħaq l-2429 każ. L-ammont ta' persuni li fiequ mill-COVID fl-aħħar sigħat kien ta' 156. Il-każijiet totali minn Marzu l-hawn telgħu għal 20,409. Sa issa nataw 57,683 doża tal-vaċċin fil-waqt li 18,536 ingħataw it-tilqima sħiħa. Intant fid-dawl ta' dan kollu quddiem il-każi li għadhom pjuttost għolja, il-Prim Ministru issa għażel li jbiddel id-diska u kompla iwassal aktar messaġġi konfliġġenti u li jikkontradixxu lil xulxin tant li qed jgħid li issa mhux se nitilqu niġru. L-istatistika turi b'mod ċar ħafna illi il-COVID hija warajna. Se nirritornaw għal normalità sħiħa. Dim li naħħarbu niġru l-qoddim. Il-pożizzjoni għal Marzu se tkun waħda kawta. Jiġifieri mhux se naħarbu niġru ngħidu ntajru il-miżuri kollha li għandna fis-seħħ. Għaliex dak nemmen li ma jkunx pass prudenti, biss ngħid illi f'nofs Marzu għandek il-festa ta' St. Patrick's u hemmhekk irridu nkunu kawti li ma nissugrawx li morru lura għalli konna xurilu. Stqarrija bħal din mill-Prim Ministru tikkontradixxi wkoll l-istqarrija li kien qal f'Jannar li għadda meta insista li qed ngħixu f'ġenna. Qed ngħixu f'ġenna f'dal pajjiż, qed ngħixu f'ġenna f'dal. James Aronellu, Net News.